Il-pandemija tal-COVID-19 u l-vaċċin iddominaw lid-diskussjonijiet tal-mexxejja Ewropej waqt is-summit ta' jumej tal-Kunsill Ewropew li beda l-ħamis. Għal dan is-summit fi Brussell hemm il-Prim Ministru Robert Abela. Tul il-jum tal-ħamis, il-mexxejja Ewropej laqgħu l-iżviluppi pożittivi tal-effettività tal-vaċċin għal COVID-19 u l-ftehim li għamlet il-Kummissjoni Ewropea ma' diversi kumpaniji fil-qasam tal-farmaceutika li qed jiżviluppaw dan il-vaċċin. Innutaw kif il-vaċċin se jkun affordabbli għal kulħadd u li l-vaċċin se jkun aċċessibbli għal kulħadd. Waqt is-summit, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet kif il-kampanja favur il-vaċċin se tkun qed toħroġ bil-lingwi kollha Ewropej u se tkun imbuttata minn stilel tal-futbol. Il-Kunsill Ewropew faħħar ukoll l-arranġamenti li għaddejjin sabiex meta s-sitwazzjoni tal-pandemija tkun aħjar madwar il-kontinent Ewropew ikun hemm vjaġġar b'mod normali u kkoordinat. Is-27 mexxejja Ewropew f'dan is-summit jinsabu ħerqana li jgħalqu l-pjan tal-kupru għall-Unjoni Ewropea li għalkemm kien hemm kunsens dwaru fis-sajf, il-Polonja u l-Ungerija tgħeddu li jużaw il-vito tagħhom biex jimblukkaw il-vot. Dan hekk kif l-Unjoni Ewropea qed tipproponi mekkaniżmu sabiex l-istess Unjoni twaqqaf il-fondi lil pajjiżi li ma jħarsux is-saltna ta' dritt. Il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel qal kif fl-aħħar jiem sar xogħol ta' preparazzjoni sabiex isir progress f'dan ir-rigward. Fuq l-aġenda tal-mexxejja Ewropej hemm ukoll it-tibdil fil-klima fejn qed ikun diskuss il-pjan tal-Kummissjoni Ewropea dak tal-Green Deal li sal-2050 il-kontinent Ewropew għandu l-mira li jkun ħieles mill-karbonju. Aktar tard il-mexxejja Ewropej se jiddiskutu relazzjonijiet ma' pajjiżi oħra lil hinn mill-Unjoni Ewropea fosthom mat-Turkija u mal-Istati Uniti. Dwar l-aħħar żviluppi fuq ir-relazzjonijiet bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit, il-mexxejja Ewropej mhux se jkunu qed jitkellmu dwar dan, iżda l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen se tkun qed tagħti l-aħħar dettalji b'rabta man-negozjati.